Merħba ħbib, wasalna fil-programm numru 24, iġifieri qegħdin f'jum 24 fil-mixja tagħna ta' 49 jum biex finalment naslu ħalli skont dak li jgħidilna Alla fl-Iskrittura niċċelebraw il-festa ta' Pentekoste. Festa illi aħna bħala kredenti ta' Jexua il-Messija għandna sal-lum niċċelebraw din il-festa. Il-għalix hija kmandament li din il-festa tiġi ċelebrata minn ġenerazzjoni għall-oħra. U aħna kmandati biex noddu 49 jum, u għaldaqstant kull jum qed intellaw ħsieb skritturali sabiex sakemm naslu għall-festa ta' Pentekoste li issa fil-fatt wasalna letteralment f'nofs it-triq. Ma sakemm naslu għal-festa ta' Pentekoste nkunu kbirna u maturajna biżżejjed sabiex inkunu nistgħu niċċelebraw dina il-festa b'qalb mimlija b'ħeġġa għall-miġja ta' l-Ispirtu t'Alla ġewwa din id-dinja. Nafu li f'Pentekoste ġraw żewġ affarijiet. L-ewwel darba, l-ewwel Pentekoste, Alla ta' il-liġi tiegħu ta' it-Tora tiegħu lill-poplu ta' Iżrael biex jgħallimha lid-dinja kollha. U mbagħad naraw fil-kitbiet messjaniċi fil-ktieb ta' l-Atti tal-Apostli kif Jexua qabel tela is-sema qal lill-Apostli sabiex jieqbgħu Ġerusalemm jistennew il-wegħda. Kien qed jgħidilhom iqbgħu hemm għoddu id-49 ġurnata sakemm tasal il-festa ta' Pentekoste. F'Pentekoste waslet dik il-wegħda fejn Alla bagħat l-Ispirtu Qaddis tiegħu fuq l-umanità kollha għal min irid jaċċettah bl-iskop illi dan l-Ispirtu imexxi lil dik il-persuna li taċċettah fil-verità. X'inhi l-verità? It-Tora, il-liġi ta' Alla. Għalhekk ingħata l-Ispirtu Santu Jexua stess jgħidilna illi kien ikun aħjar għalina illi hu jitlaq għaliex meta jiġi l-Ispirtu Santu kien ser imexxina fil-verità. U l-verità x'inhi? Il-kelma ta' Alla, l-istess kelma li Jexua ġie biex jallimna kif għandna nimxu. Għall-programm tal-lum għażilt skrittura mill-Vanġelu ta' Marku. U fil-fatt ħammorru fil-Vanġelu ta' San Mark kapitlu 4 ħanibda minn versi 26 sa 29. U qal, hawnhekk qed jitkellem fuq Jexua sewwa. Is-saltna ta' Alla bħal meta raġel ikun xeħed iż-żerrija fl-ard. Rieqet jew mqajjem bil-lejl jew binhar iż-żerrija tinbet u tikber, bla ma jaf kif. L-art trott minnha nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli fl-iżbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imittidu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. Interessanti dawn l-erba' tifrus meta inqabluhom ma' dak illi jiġri ġewwa fina. Ejja ħanaj niftħu naqra fuq din l-iskrittura. Xi provi għandna, jew ħanejdu hekk anke pereżempju bidwi xi provi għandu li dika iż-żerrija li żera illum, dik iż-żerrija li nibtet illum ħanejdu hekk anzi dik iż-żerrija li nibtet illum hija l-istess żerrija li kien żeraw. X'garanzija għandu l-bidwi? M'għandux. Il-għaliex kif qed jgħidilna Jexua stess din l-iskrittura, il-bidwi jiżra, imur jagħmel il-kumplament tal-ġurnata tiegħu, imur jorqod bil-lejl, u mbagħad iqum filgħodu jiġi u jsib li xi ħaġa nibtet. Fil-fatt m'għandux provi li dik iż-żerrija hija dak li nibet hija dik iż-żerrija li huwa stess żera. Fil-fatt dan huwa l-mod kif aħna naħsbu, kif il-bniedem jaħseb. Żrajt mela dak ser jinbet, għax jiena dak żrajt, ma ninsewx ukoll li il-ward jitla' anke it-torn. Imma ħalli nkomplu fis-suġġett tagħna. Il-fatt huwa li meta niżżiraw qatt ma noqogħdu għassa għal dik iż-żerrija kif qed jgħidilna Jexua l-bidwi ma joqgħodx hemm ġol għal lejl u nar biex jara li kull żerrija li poġġa
ġol l-arqa tiegħu li xerret madwar l-arqa kollha nibtet. Sempliċement nafdaw. Din hija il-mod li aħna naħdmu bih vera, niżeraw iż-żerrija u nafdaw li dik iż-żerrija ser tikber. Anke il-vers tal-lum hekk jgħidilna norqdu, inqumu u ż-żerrija tinbet għalax qalilna rieqed jew imqajjem bil-lejl jew binar iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. Mela aħna niżraw bil-fidi nemmnu li dik iż-żerrija ħatinbet, bil-fidi nemmnu li dak it-sok li qed naraw hija dik iż-żerrija li aħna tfajna, għaliex fil-fatt ma nkunux qegħdin qasta tagħha. Fil-fatt il-kelma tgħid li hija l-istess art li trott il-barma, araw kemm sabiħ dal-vers. L-art trott vers 28, l-art trott minnha nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad l-iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fl-iżbula. Mingħajr ebda għajnuna mill-bniedem, xogħol il-bniedem kien li jiżra dik iż-żerrija u daqshekk, u mingħajr l-għajnuna tiegħu nibtet din iż-żerrija. Il għaliex hija l-art li qed taħdem fuq din iż-żerrija. Mhux il-bidwi. Mhux iż-żerrija minnha nfusha, imma għaliex l-art qed taħdem fuqha għax lek l-art ma taħdimx fuq iż-żerrija, iż-żerrija tmutu ma tinbitx. Allura x'naraw mbagħad li qed jgħidilna Jaxua. L-ewwel trott it-sok iż-żerrija u mbagħad trott l-iżbula u minn din l-iżbula mbagħad joħroġ il-prodott. Aħna nafu li bħalissa qed nitkellmu laqas fuq il-qamħ tajjeb li minnu joħroġ il-ħobs. Imbagħad allura qed naraw l-ewwel it-sok u mbagħad l-iżbula mbagħad il-qamħa mimli fl-iżbula. U allura qed naraw kif mill-bidu li tagħha iż-żerrija tgħaddi minn proċess, isir proċess naturali li jirriżulta fil-li tilħaq il-potenzjal tagħha. Ftakru li f'dan il-programmi qed nitkellmu fuq il-maturità. Aħna żerrija illi Alla żera u rridu nikbru. Irridu nimmaturaw. Sempliċement għax Alla żrana u nbitna ma jfisser xejn, għadna ma lħaqniex il-qofol ta' dak li Alla ħalaqna għalih. Irridu nikbru, irridu nimmaturaw, irridu naraw Alla x'qed jgħidilna, rridu nimxu fi traqat, irridu nkunu obbedjenti għall-kelma tiegħu illa għaliex bekk biss nistgħu nimmaturaw f'dak fil-mixja tagħna li tressaqna qrib lejn Alla. Allura fil-fatt hawnhekk qed naraw illi tilħaq il-potenzjal tagħha dinha iż-żerrija joħroġ is-sok, toħroġ l-iżbula, mbagħad mill-iżbul toħroġ il-qamħa u hawnhekk leħqet it-tmiem potenzjal tagħha, imma ma leħqitx sissa għadha l-iskop finali. Dan mhuwiex l-iskop finali ta' dik iż-żerrija li sempliċement tagħmel il-qamħa. Għaliex wara da kollu irid jiġi l-bidwi u jaħsadha. Allura qed naraw li meta qiegħda fl-aqwa ta' ħajjitha, jekk inti qatt tinsertajt falqa tara mimlija żbul tal-qamħ, tkun sabiħa u fl-aqwa ta' ħajjitha jiġi l-bidwi u jaħsadha. Fi ftit kliem il-qamħa trid tmut sabiex tilħaq l-iskop aħħari tagħha. Il-qamħa trid tmut sabiex tkun tista' trott il-ħobs mill-art. U hekk ukoll aħna. Alla bħal dan il-bidwi żerana xerret il-poplu tiegħu Iżrael, għax il-poplu tal-Alla jsejjaħ Iżrael u bl-ebda isem ieħor ma nsibuh jissejjaħ fil-Bibja. Il-poplu tal-Alla Iżrael imxer Alla żeraw mad-dinja kollha. U issa wasta għalina li naraw li nikbru u nimmaturaw. Huwa biss meta nikbru u nimmaturaw li jista' jerġa' jiġi dak il-bidwi f'dal każ jista' jerġa' jiġi Alla u jaħsad dak li jkun żera. Meta ngħid jaħsad dak li jkun żera ma jfissirx li mmutu taf l-aqwa ta' ħajjitna. Jaħsadna ġifieri nkunu parti mill-frott tiegħu.
Imma biex naslu nkunu parti mill-frott ta' Alla l-missier, irridu nikbru bħal-dik iż-żerrija li toħroġ it-zokk, il-barma, mbagħad toħroġ l-iżbula, mbagħad toħroġ il-qamħa. Proċess. U aħna rridu ngħaddu minn dan il-proċess. Minti ma jfissirx li għax tajt ħajtek lilla l-allum issa daqshekk nafaw. Hija mixja kontinwa illi aħna rridu niqpaw nimxu kuljum nikbru u nimmaturaw. Ma nistgħux anzi nissugraw illi nieqfu. L-istess bħal din il-qamħa biex aħna jkunu frott irridu immutu. Dir xi ħaġa li jedinna anke l-Apostlu Pawlu, irridu immutu għalina issa u nibdew ngħixu għal Alla permezz li nimxu wara Jexua l-Messija. Imma anke Jexua stess fil-Vanġelu ta' Luqa, Jexua jedinna hekk ara, Luqa kapitlu 9 versi 23 sa 25. Darba qal lil kulħadd. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlefha. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvaħħa. Għax xi swilu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintelef jew jinqered. Xi swila dik il-qamħa sabiħa dik l-iżbula mimlija imma mbagħad inħalluha tinxef u tmut u ma naħdu xejn minnha, ma jkunx wara xejn. Ir-riżultat ta' dik iż-żerrija tal-qamħ hija meta jiġi l-bidwi jaħsadha u mbagħad issir ħobs. U dan huwa dak li rrid inwassal illum f'dan il-messaġġ. Aħna dik iż-żerrija li Alla żera. Aħna qegħdin fuq din l-art bħalma ż-żerrija tkun fl-art, huwa aħna li rridu naraw li nikbru u naraw li nimmaturaw għaliex se jiġi żmien il-ħsad. U żmien il-ħsad jiġi wara li nikbru. Allura biex nużaw naqra dak li nidulu reverse psychology, jekk inti m'intix ser tikber, inti qatt mitħa tasal għal-ħsad. Inti qatt ma tista' tkun dak il-frott li Alla irid joħroġ minnek. Sabiex inti twetta il-pjan Alla f'ħajtek tikber, timmatura permezz tal-qari tal-iskrittura imma bħalma qed ngħid ħafna drabi għaliex importanti li nagħmlu dina l-enfasi tajjeb li naqraw il-Bibja ma mhuwiex biżżejjed. Dak li qed naqraw fil-Bibja rridu ngħixuh. U hemmhekk nikbru u nimmaturaw flimkien. Ejja ħalli nkomplu mixin baqalna issa qisu 25 ġurnata oħra sakemm naslu għall-festa ta' Pentekoste, ejja nieħdu din l-opportunità ħalli nippreparaw qalbna, ħalli nikbru fil-mulej, ħalli l-mulej jsibna lesti għal dak il-jum tal-ħsad. Ejja ħalli nagħlqu dan għall-programm tal-Bażgħir Alla tagħna, Missier tagħna, Kreatur tal-Univers, Missier niġu quddiemek. Inti mulej dak li tiżrana, inti dak li issaqina mulej, inti dak li tieħu ħsieb illi aħna nikbru u nimmaturaw fil-mixja tiegħek. Mulej it-talba tagħna hija illi inti tilqanna minn dak kollu li jista' jattakka u jwaqqaf din il-mixja mulej. Bħal fil-każ tal-qamħa mulej inti tipproteġija milli tinkiser bir-riħ. Inti tipproteġija mulej li ma jkollix ilma aktar milli suppost illi tispiċċa mhijiex tajba għal prodott mulej. Huwa inti li tipproteġi ż-żerrija tiegħek Mister Qaddisu għaldaqstant nitolbuk sabiex f'din il-mixja mulej tmexxina warajk iżżommna miegħek Mister Qaddis, żommilna jdejna f'din il-mixja, proteġina minn dak kollu li jista' jwaqqafna milli nikbru fik, milli niġu quddiemek kull jum mulej infittxu il-wiċċek, infaħruk mulej għaliex inti biss jistħoqlok it-tifir tagħna. U nirringrazzjawk mulej, nirringrazzjawk illi għaliex inti qed tmexxina f'din il-maturità permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek qatt jasal dak il-jum tal-ħsad illi fih aħna nkunu parti minn dak il-frott tiegħek. Nirringrazzjawk ta' l-Ispirtu Qaddis tiegħek illi inti bat ġewwa fina u li jmexxina fit-Torah tiegħek u li jmexxina biex nobdu l-liġijiet tiegħek u l-istatuti tiegħek u l-preċetti tiegħek.
nirringrazzjawk mulej u nollu ismek illa li x'memx Alla ieħor bħalek, int ħaqqek kull tifħir mulej. Nofrulek din it-talba fisem ibnek Jaxua is-Sid u s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet. Għal-dejjem ta' dejjem il-glorja tiegħek mulej. Amen. Ħbib tiegħi sakemm nerġa' narakom fi programm ieħor għada fisem sħabi tal-Komunità Malta Messjanika insellmilkom.